Meta wieħed ħares lura, naħseb għaġġilna ħafna illi ftaħna l-attivitajiet tal-massa. Kienet din id-dikjerazzjoni ta' Tony Zara, President tal-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u Ristoranti, l-MHRA, meta ntalab jagħti r-reazzjoni tiegħu jekk għax kellu jingħata permess għall-avvenimenti kbar, attivitajiet li waslu biex żdiedu n-numri tal-COVID-19. Tony Zara qal li huwa inkwetanti li d-deċiżjonijiet li ttieħdu qed joħolqu problema kbira għal kull minnu f'dan in-negozju. Mal-ġurnal The Malta Independent, il-President tal-MHRA qal li din il-kwistjoni għandha tiġi indirizzata bl-aħjar mod possibbli bir-riski li tista' tpoġġi fuq l-ekonomija u s-saħħa tal-pubbliku. Zara wera tħassib tiegħu wkoll għal fatt li bosta pajjiżi qed jerġgħu jaħsbu jħallux lil Malta mniżla bħala destinazzjoni sigura bil-Litwanja tniżżilna fuq l-lista sewda. Intant, f'opinjoni li kiteb għal ġurnal Times of Malta, id-Direttur Ġenerali tal-MEA Joe Farrugia qal li l-Gvern permezz tal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu qed jippromovi b'mod id-disprat lil pajjiżna bħala l-Mekka tal-attivitajiet tal-massa sabiex jissodisfa lill-istess ftit. Farrugia saħaq li huwa evidenti li l-Gvern mhux iqis il-konsegwenzi ta' dan u qed ipoġġi f'riskju lill-istess poplu Malti li qed joħroġ minn butu l-flus għal dawn il-kampanji aggressivi ta' promozzjoni imħatra li qed tpoġġi f'riskju saħħet il-poplu, l-ekonomija Maltija u li qed tħalli l-iskejjel magħluqa f'Settembru. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' Minħaddem staqsa għalfejn l-MTA hija ħerqana li tiġbor dak li ħadd ieħor ma jridx. Filwaqt li staqsa wkoll min se jerfa' r-responsabbiltà politika jekk is-sitwazzjoni tisplodi f'wiċċ il-poplu.